Il-qasma u l-apatija fil-Partit Nazzjonalista komplet toħroġ biċ-ċar is-sibt filgħodu hekk kif il-President ta' Team Start u l-membru tal-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista Jordan Gallia Paċ irriżenja mill-Partit Nazzjonalista. Din l-aħħar riżenja waslet fi sfond ta' ġlied kontinwu li qed jiddomina fid-Dar Ċentrali u li der ċar bl-aħħar battibekki bejn il-Kap Nazzjonalista u l-eks Kap Adrian Delija. Fi stqarrija fuq il-profil tiegħu fuq Facebook Gallia Paċ kompla jixet il-firdiet li jiddominaw fil-Partit Nazzjonalista. Dan hekk kif kixeb li l-Kap Bernard Grech għandu deputati u membri fil-partit li qed jħolqulu l-problemi biex jiksbu l-poter. Sorsi ta' One News fid-Dar Ċentrali sostnew kif Gallia Paċ kienet jirreferi għal persuni partikolari li huma l-ewlenin fl-establishment tal-Partit Nazzjonalista, persuni li ta' kuljum jiġbdu l-ispak tal-kap sabiex jagħmel u jgħid dak li jgħidu huma. Gallia Paċ ġiet jgħid li l-ħajja politika tiegħu fil-Partit Nazzjonalista għalmitu l-akbar ħaġa, dik li ma jafdal il-ħadd. L-istess sorsi fil-Partit Nazzjonalista komplew sostnu ma' One News kif l-ambjent tossiku li qed tiddomina fl-istamperija ma qed jgħin xejn sabiex timxi l qudiem il-ħidma politika tal-partit. Sostnew ukoll li l-battibekki bejn Bernard Grech u Adrian Delija komplew jitfgħu il-meħ fuq il-qasma li għadha tiddomina fil-partit u li bħal donnu ma jista' jfiqqat minnha. Ftit tal-jimilu l-Kap Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista mal Lavin Malta iż-żuffjetta bl-eks Kap Adrian Delija hekk kif tenna lillum il-ġurnata l-Partit Nazzjonalista jinsab f'qagħda aħjar għaliex ma hemmx deputati li timorru għand il-President sabiex jippruvaw jeħilsu mill-kap tagħhom. Is it better than it was 2.5 years ago? Għandek id-dubju? Qed Tara nistaqsi. xi ħadd għand il-President biex jipprova jbiddel il-kap tiegħu? Dlonk irreaġixxa Adrian Delija u fuq Facebook huwa kiteb hekk jekk il-partitu xaħjar jew qar jaraw in-nies imma li tifraħ għax lilek ma tradewkx ma naħsibx li hu ġust. Delija kompla jgħid kif l-attitudni ta' Bernard Grech iddiż rispett lejn il-kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista.